Intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker. Antonello beda jsemmilkom u jilqakom għas-67 episodju bis-sensiela l-intervista. Il-programm tal-lejla se jkun qiegħed jitratta tazzi Ewropej li kellna matul din l-istaġun fejn matulhom rajna li Real Madrid jelbu lil Liverpool fil-finali tal-UEFA Champions League filwaqt li rajna wkoll suċċessi għal Eintracht Frankfurt u Roma fiż-żewġ tazzi l-oħra. Jiġifieri il-UEFA Europa League u il-UEFA Europa Conference League. Għal dan il-għan il-lejla miegħi fuq il-panel għandna 3 rappreżentanti oħra minn 3 supporters clubs lokali illi huma Andrew Borg illi qiegħed jidher f'isem ir-Real Madrid Supporters Club. Għandna mbagħad żewġ segretarji illi l-lejla wkoll qegħdin jirrappreżentaw ir-Roma Club Malta li huwa Mark Gallia u l-Official Liverpool Supporters Club Tawdex illi huwa Joseph Vella. Min issa nirringrazzja lill-panel tal-lejla talli oġobhom jingħaqdu magħna għal dan il-programm. Infakrukom ukoll li jekk tixtiequ tgħidu tagħkom fuq dak kollu li l-lejla se jkun qed niddiskutu, intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni illi għandna marbuta apposta għalikom ma' din ix-xandira. Fil-fatt ukoll ġobdin naraw xi kummenti inħeġġeġkom biex tkomplu żidu tinteraġixxu wkoll ma' dak li l-lejla sejrin niddiskutu. Matul il-programm tal-lejla wkoll se nkun qed intukom aġġornamenti mill-Istedju Nazzjonali f'Taqali fejn bħalissa għaddejja l-logħba kruċjali tal-UEFA Nations League bejn Malta u l-Estonja. 17 minuta logħba attwalment l-iskor huwa dak ta' xejn b'xejn biss ftit mumenti qabel ma tħallna live Malta tilfet penalty li ġimgħoti minn Teddy Tewma iżda il-goaler tal-Estonja Karl Jakob Hein irnexxielu isalva. Ovvjament forza Malta u nisperaw illi matul il-programm ikollna wkoll aħbarijiet sbieħ xintukom permezz ta' dik il-grafika li ħatabdew taraw tila f'każ illi ovvjament ikollna xi goals minn Taqali. Biss ejja ħalli nibdew nitkellmu naqra mal-mistednin tagħna llejla u ovvjament nibda billi nifraħ lil Andrew u lil Mark l-ewwel qed insellmilhom u nirringrazzjahom talli reġgħu ingħaqdu magħna. Nifirħilkom sewlilkom kif ukoll il-membri tal-klabs rispettivi tagħkom għas-suċċessi miġjuba sew fil-kamp Ewropew u kif ukoll fil-każ ta' Andrew fil-La Liga li Real Madrid ukoll rebħu din is-sena. Ħalli nibda naqra diskussjoni billi nitkellem fuq żewġ coaches illi naħseb mhux kulħadd stenna, speċjalment fejn tidħol iċ-Champions League li se jirbħu l-kompetizzjonijiet rispettivi tagħhom illi huma Carlo Ancelotti, il-coach ta' Real Madrid, u Jose Mourinho, il-coach ta' Roma. Kemm taħsbu li dawn is-suċċessi se jkomplu jikkonfermaw posthom bħala tnejn mill-aqwa coaches li qatt rajna fil-logħba tal-futbol. Nixtieq li jibda Andrew minħabba li wkoll huwa il-defending champion tal-Ewropa nistgħu ngħidu hekk. Ifhem, it-tnejn li huma komplew juru għalfej għal dal-aħħar 20 sena fil-każ ta' Ancelotti u iktar minn 20 sena u anki 20 sena Mourinho għalfej kienu tnejn mill-aqwa coaches li għandna li kellna u li għandna fil-futbol internazzjonali. Ancelotti rebaħ is-sitt waħda, ir-raba' waħda bħala coach u kellu tnejn bħala player. U Mourinho kien l-ewwel coach li rebaħ kull titlu Ewropew li stita tirbaħ Champions League, l-Europa League u issa l-Conference League. Ġifieri huma żewġ coaches fenomenali u jibqgħu juru għalkemm għadda ħafna żmien tul ta' ħin u tul ta' żmien u Mourinho jgħidu li forsi għax l-antika mhu veru xejn għax jibqgħu juru li huma kapaċi b'tim kwalunkwe tim li jkollhom jibqgħu jirbħu t-titli.
Mark. L-ewwel ħaġa nsellimlek u nirringrazzjak tal-istedina u nsellem il-min qed jisma'na wkoll. Naqbel ħafna mendru, it-tnejn li huma, jiena niftakar meta ħadna l-Mourinho, l-ewwel ħaġa li bdejt nirċievi ħadtu coach li spiċċa, ħadtu coach li m'għadux tajjeb. U jien kont qedtilhom jiena u kien hemm anke sħabi ġifieri qablu miegħi, qedtilhom coach ma jispiċċa qatt. Coach jekk jibqa' ġġornat ma jistax jispiċċa, coach irabbi l-esperjenza, iżid u terġgħu fil-każ ta' Mourinho, jiġifieri din id-darba għax ġeneralment Mourinho kellu timijiet li jkunu tista' tgħid players lesti, bħal tipo bħalma kellu ma' Chelsea, bħalma kellu ma' Real Madrid, ikollu dik l-iskwadra li tkun mimlija bl-istilel. Fil-każ meta ġie ma' Roma ġifieri assolutament ma kellu stilel, irnexxielu jibdel l-istruttura tal-klabb bil-backing ovvjament tal-amministrazzjoni u wera li għadu kapaċi. U nista' ngħid li il-final għalkemm fil-pitch kien hemm il-players, nista' ngħid li hu rebaħa. Għax jiġifieri il-mod kif lab sistema li niskurjaw qatt ma kienu m'għaddejna minn taħt xi periklu kbir, ġifieri le ma naħsibx li spiċċaw, it-tnejn li huma validissimi, ġifieri Ancelotti nafu xi storja għandu warajh ukoll u le ma nemmenx li ħajspiċċaw, nemmen li anzi qatt fadlilhom ħafna x'jagħtu għax ovvjament issa kif kont qed ngħidlek ħajkomplu jkabbru l-esperjenza, diġà għandhom ħafna esperjenza u le, jien nemmen li qatt fadlilhom ħafna xirpu anzi, nisperaw li jkompli jirbaħ. Le, ovvjament fil-każ tagħkom ħanejdlek forsi Roma kienu iżjed forsi meqjusa bħala il-favoriti illi jirbħu massa fuq ekser nitkellmu żjed tant ukoll għadna kemm rajna fil-grafika il-gow tal-miftuħ tat-tim tal-Estonja kontra Malta. Nisperaw li s-sitwazzjoni tirkubra biss Joseph issa ħa nitkellem naqra miegħek ukoll. Merħba l-ewwel net fil-programm l-intervista. Fil-każ tagħkom xtaqtek ittini ftit bilanċ fuq l-istaġun. Għax rajt irbaħtu l-FA Cup u rbaħtu t-Tazza Carabao. Biss fallejtu ż-żewġ tazzi l-kbar, il-Premier League u l-UEFA Champions League, li anki wkoll għal din il-finali mortu bħala l-favoriti. X'taħseb? Li kieku saqsejtni 15 ilu wara l-final kont ngħidlek iva fallejna. Però x'kien l-affarijiet ikkalmaw u toqgħod taħseb daqsxejn. Ma ngħidx li kien staġun, ma kienx falliment. L-ewwel net fil-lig għajna sal-aħħar niġġieldu għal dan il-lig, għalkemm fil-miliet kuna daqsxejn maqtuwin minnhom 12 punt. Sal-aħħar logħba konna biss punt taħtom. Nistennejt sa 76th minute kienu tnebxem minn taħt, ġifi huma s-City rridu jiskrijaw 3 goals biex jirbħu l-lig u rnexxielhom, ħanejdu hekk 10 minuti jew inqas. Bħala fiċ-Champions League qed nagħbu ma kunux qed nagħbu ma' tim żejda, konna qed nagħbu ma' Real Madrid li għalkemm ħafna qatawhom barra dawn urew kemm fil-quarter finals, kemm fis-semi-finals li mhux tim li tista' tafdaħ l-ebda ħin. Speċjalment fl-aħħar ħinijiet ma jrajna mas-City li fl-aħħar ħinijiet dawn dawru riżultat u għaddew huma. Ġifieri qed tgħid City li tim li għandu dir ta' flus ma jispiċċa qatt. X'kien toqgħod tara l-affarijiet qis mill-istaġun li għadda li ħanna fl-aħħar għamilna ran tajba. F'nofs l-istaġun li għadda konna ħżiena ħafna. X'kien tqis li komplajna niċċalenġjaw għal Premier League sal-aħħar minuti u li wasanna il-finali ta' Champions League. U rbaħna żewġ tazzi domestiċi. Ma naħsibx li kien falliment, naħseb li kien staġun tajjeb, xtaqt li rbaħna aktar, għanejtek, ġifieri dan qed tixtieq terbaħ kollox. Għamilna żmien fejn stajna rbaħna kollox. Konna qegħdin niġġieldu għal kollox. Imma x'kien toqgħod tara l-istaġun kollu, le ma kienx staġun ħażin. Ma kienx falliment. Dan titqis li kellna nemmen żewġ plejers Salah u Mane li kienu xahar barra jilagħbu fl-Afcon Cup jiġifieri. U xorta komplejna mal-pass tas-City. Plus li kellna mill-sejers ball 18 punt aktar mit-tielet post.
u ġibna 92 punt, ġifieri mhux ċajta ġib 92 punt u tispiċċa ma tirbaħx il-lig. B-92 punt solitament tirbaħ il-kampjonati u ġralkom naħseb l-istess ħaġa bħalma ġralkom. Għandna 4 snin ilu dak danar ġibna Anzi fit-19 għax 98 Biss dik ma tirbaħtu Champions League għalhekk. Għalhekk kien daqsxejn qisu il-weġġa taffiet għax l-ikbar żewġ nubri ovvjament huma l-kampjonat tal-domestiku u ċ-Champions League. Dis-sena fallejnahom it-tnejn. Jalla s-sena ġejja wieħed jara forsi nirbħu waħda minnhom, min jaf. Andrew, l-istaġun Ewropew ta' Real Madrid, apparti il-fattur Ancelotti li kien protagonista anki nazzardi ngħid indiskuss, insemmi protagonista ieħor li fil-grand din id-darba kien ħanejdu hekk deċiżiv, Karim Benzema illi prattikament waħdu għala l-timijiet Ingliżi fil-bixar finali kellkom iċ-Chelsea għamel logħba kbira Benzema ma l-istess Paris Saint-Germain, Benzema ma City, Benzema. Il-merti tal-attakkant Franċiż fis-suċċess miksub mill-Blancos matul dan l-istaġun. Dal-istaġun u minn mindu telaq Ronaldo dal-aħħar 4 snin improvja ħafna. Għalfejn improvja għax kien hemm iktar dipendenza mit-tim fuqu biex u jiskurja. Ikun dak l-striker ewlieni li ħajġibilna kemm jista' jkun goals. Però da season reġa' ola livell għalkemm issa bħalissa għandu 34 sena u kellu hat-trick kontra il-Paris Saint-Germain. U mbagħad skurja fl-ewwel leg, l-ewwel leg mar tajjeb ħafna ma' Chelsea, u mbagħad reġa' fit-tieni leg skurja l-gowl biex għaddejna on aggregate. U ma' City għalkemm fl-ewwel leg kien tajjeb ħafna għalkemm tlifna u mbagħad skurja it-tieni leg kien kwiet ħafna però skurja l-penalty deċiżiv għat 3-1. U l-Liverpool skont jiena dejjem fil-final nemmen li il-goal kellu jkun goal li skurjaw mbagħad ġi cancelled, imma hija vaga ħafna u ma kienx tort essax tar-referee iktar tar-regoli tal-logħba. Iva kien deċiżiv throughout the whole competition. Li hija importanti ħafna. U insemmu Benzema kemm hu tajjeb, kulħadd jaf kemm hu tajjeb, imma rridu nsemmu wkoll li Ancelotti attacking wise bħala tim tar-Real da season irnexxielu joħroġ xi ħaġa li għal dal-aħħar 3 snin ta' qabel ma konniex qed naraw, Vinicius ma konniex qed naraw dak il-finishing product, dejjem kellu dak il-flair li hu jikreja l-lob, jikreja chances, però ma kellux dik il-finishing touch. Dis-sena għall-Ibirek kellha l-Asensio kellu double figures, x'tkun xi 11 goal in all competitions. Il-Rodrigo lab tajjeb ħafna. Benzema u li u l-Vinicius li ola il-final play tiegħu ħafna ġifieri hija mertu ta' Ancelotti wkoll. Semmejt il-Vinicius li huwa wkoll il-plejer li skurja l-gowl tar-rebħa fil-finali. Taħseb illi jew kemm tfadallu biex nkunu nistgħu nikkunsidrawh fil-livell ta' players bħal Mbappé, bħal Haaland, jina Vinicius naraħ li qiegħed ukoll jitjieb bissu bkoll naf min li jgħidha b'mod dirett Vinicius huwa overrated pereżempju. Ija, normali li ħajkollok dawk il-kummenti. Ara nemmen li biex inkunu ċerti ħanejdu hekk għax Vinicius wera li għandu l-potenzjal. Naħseb biex inkunu ċerti li għandu l-istess livell ta' players bħal Mbappe u Haaland, għalkemm da season kellu season fenomenali, naħseb għandu bżonn season ieħor eżatt l-istess u jerġa' jkollu finishing product aħjar għax hu jikrea ġifieri chances created għandu l-ewwel fil-Champions League, ġifieri l-livell hemm qiegħed dan meta nitkellmu chances created jiġi l-ewwel fil-Champions League qed inqabblu ma' players bħal Mbappe, bħal Neymar. Iva, Vinicius kellu ħafna iktar logħba għax l-Mbappe u Neymar inqalgħu fil-last 16 u mbagħad hekk. Però
he is up there bħala level anke l-istatistika turi, però għandu bżonn season ieħor biex inkunu jisu ċerti u anke l-media di bħal players bħal Harry Kane. Ilhom jgħidu li one season wonder, kull season, u issa ilu 6 seasons u dejjem jiġiblek ħafna goals. Ġifieri Ma tantx naraħ one season wonder jiena fimni jkun hemm ħafna nies li jgħidu hekk xorta waħda. U allura ma tagħtix kas il-media jien inħobb nara l-istatistika għax l-istatistika hija iswed fuq abjad għandek dak u dak huwa l-veru fatt u jistgħu jivvintaw stejjer pandits internazzjonali tkun għal xejn għax għandek in-numri quddiemek. Naqbel ta' ma' Andrew ħafna jien fuq il-biċċa xogħol tal-li plejer jikkonferma ruħu għax inti l-ewwel season qabli anka il-klab oħra ma jkunux għadhom kif naqbad ngħid tefu għajnhom forsi 100% fuq. Issa s-sena dieħla jafu xi sarraf, allura jkun hemm dik l-attenzjoni partikolari fuq dak il-plejer iktar. Issa hemmhekk jekk imbagħad jirnexxielu jissupera dak ukoll, imbagħad jibda jistabbilixxi ruħu tipo Mbappé u ġifieri Neymar daw bdew ukoll ġifieri daw l-ewwel sena jibdew jispikkaw. Umbat it-tarek jibqaw xaddejjin hemmhekk imbagħad turi il-konsistenza. Benzema li sasħal, Benzema kif qed inti 100% kif talaq Ronaldo sploda għaliex għax inti meta kellek ir-Ronaldo hu jkollu Ronaldo, mbagħad telaqgħu allura ġiju il-prima donna ta' Real Madrid. Ġej sul-focal point tat-tim. Eżatt. Mhux jiena naħseb li Real Madrid għalkemm Benzema kien l-aqwa plejer, naħseb mhux hu biss kien. Ta' kien hemm Ancelotti bena sistema fejn il-plejers l-ewwel għat it-tim. L-ewwel għat jisu t-tim fejn għamel żmien ir-Real Madrid jisu t-tim ma kienx daqshekk maquta għat it-tim fil-fatt fil-finali kontra Liverpool. Ħafna mill-plejers issagrifikaw ruħhom fuq wara għax kien jafu li jekk ilaqtu l-ewwel gowl hemm ċans kbir li mbagħad jiġi t-tieni u jista' jkun it-tielet. Issagrifikaw ruħhom ġihom iċ-ċans, insorti ġan Vinicius Junior li jagħmel ġirja tajba, seb il-gowl u rebħu Champions League ġifieri. Naħseb li u maħniex qed insemmu plejer li fil-fema tiegħi kien il-plejer tal-logħba fil-finali li huwa Courtois. U plejer ieħor li nafu l-valur tiegħu huwa fil-fatt l-unika plejer li kisser id-dominju ta' Messi u Ronaldo fil-ballun ta' deb, qed nirreferi għal Modric. Modric. Però Courtois kien asna xaqbad ngħidu. Dakinhar jiena għalija widna minnhom ta' Champions League tiegħu kompletament kienet għax qed ngħidlek tal-blieki. Finali iwa, aktar Champions League kollha il-mixja ta' Real Madrid, il-plejers kollha. Speċjalment ovvjament fuq quddiem ħajjidru l-aktar, ovvjament għax huma se jiskurjaw, però kien hemm kollha li taw prestazzjoni tajba kienu daqsxejn laka ħanejdu kif inhi, ġifieri imma dik biex tirbaħ tazza bħal dik titkollha bil-fors, ma tistax tirbaħ tazza bħal dik. Le nafu wkoll dinja tazza fejn nistgħu ngħidu hekk l-episodji jagħmluha determinanti ħafna fil-fatt ukoll rajna diversi episodji bħal semifinali pereżempju fejn kulħadd kien diġà mela fatta lis-City mhux hekk. Għamlu għall-finali u mbagħad ir-Real Madrid dawru kollox tista' tgħid fil-ħin. Imparati kważi. Eżatt. Inselli sa dan it-tant tal-Melkin Buġejja Elias Nappalika li wkoll għandu domanda li se nsaqsi iżjed tard u għal ħabib kbir tiegħi Clayton Ċomba Żammit li qegħdin isegwu l-programm il-lejla fil-każ ta' Clayton nawgurawlu mill-ġdid wara li jingħaqad fis-sagrament ta' żwieġ mal-istamara tiegħu Xejs nhar it-tnejn li għadda. Mark, min-naħa l-oħra ħanitkellmu fuq Roma issa. Ngħidu li forsi kienu meqjusa fost il-favoriti li jirbħu l-ewwel edizzjoni tal-Conference League. It-trionf finalment wasal wara 61 sena ta' stennija qed ngħidu fejn jidħlu tazzi Ewropej, anki jekk kien hemm xi intoppi fosthom dawk il-famużi Bodo Glimt illi tawkom battikata sew l-ewwel fil-gruppi meta tawkom dak il-famuża 6-1. U mbagħad żammewkom droġo Ruma u mbagħad ħsibna li kienu ħajerġgħu jagħmluha fil-kwarti tal-finali.
Fil-verità, kont temmen li Roma setgħu jitrionfaw din is-sena? Mela ħanibdew minn hawn. Tas-sitta bwieħed aħna dilettanti tagħhom daw. Kull sena jkollna xi waħda. Amal United daqdi inħobbuhom qisna ma apparti. Le fimni apparti ċajt. Mal-Bodo l-ewwel logħba it-tim kien kompletament mibdu. Mourinho prova jilgħab within inverted commas bir-reserves u ma nexlux. Fil-fatt fil-konferenza stampa tar-return mbagħad meta kienu ħejlabu ġo Ruma kien għamilha ċara illa ħajlab l-ewwel 11. Kien ħajlab Mourinho għandu isu l-ewwel 11 bejtu 11, 13, 14 il-plejer li dejjem juża lilhom. Għamilha ċara ħajlab l-ewwel 11 u l-logħba kienet kompletament differenti. Plus ma ninsewx tgħid li mhix skuża imma tagħmel effett. Labna fuq sintetik. Ġifieri li bħala futbol jinbidel naqra. Ġifieri huma daw qatt ma jilagħbu timijiet kbar qatt ma jilagħbu fuq is-sintetik. Allura meta inti tilab dejjem fuq in-natural u meta tilab fuq is-sintetik, anke l-bounce tal-ballun huwa differenti, anke l-mod kif jiġri l-ballun huwa differenti. Rigward jekk kontx naħseb li ħanibħu it-tazza, żgur li le, jien minn naħa tiegħi jiena nħobb nimxi logħba dejjem. U qatt ma kont naħseb illi mal-ewwel staġju Mourinho seta' jieħu t-tazza, ġifieri ovvjament id-diriġenza meta fil-bidunet ġabu l-Mourinho kienu nimmaġina kellhom dak il-ħsieb illi ħaġib il-Mourinho ovvjament ħadd ipprova tirbaħ tazza, però nemmen illi ma kellux illi jien personali ma kontx qed naħseb illi ħanieħdu tazza. Bdejna favoriti konna aħna u Tottenham. Nista' ngħid l-iktar tnejn li bdejna nissemmew. U mbagħad bdew ġejjin il-gruppi, bdejna għaddejjin, u mbagħad jien personali l-iktar li bdejt nemmen meta rbaħna lill-Leicester għax jiena meta tim Taljan jiġi kontra tim Ingliż jista' jkun il-Watford li waqgħu. Għax jien nemmen li tim Taljan ibagħti dejjem ma' tim Ingliż. Għax il-logħbi hija fass ħafna l-Ingilterra, kompletament differenti, allura bdejt nibża ħafna minn tal-Leicester. Meta rbaħna l-Leicester, mbagħad minn għamatit isek ġejt fajna isek tibda tgħid isma' hemm qegħdin għalkemm laqas tibda temmen għax wara żmien kollu. Tifhem ġifieri hekk naħseb. Ma kontx konvint li ħanoħduha żgur. Ma nafx kontx qed tara l-logħba fil-klabb tagħkom, issa ovvjament se jkollna l-klabb news iżjed tard, biss xtaqtek forsi tirrakkunta li naqra l-emozzjonijiet li kellkom mas-suffara finali. Baru, ifhimni, immaġini tibda tara ħafna mis-supporti tuħat jibki. Letteralment, ġifieri tiġi qisek tifel żgħir, tifhem tant kienet ċaġa li ħadd ma beda jemmen. Le, kien hemm atmosfera sabiħa ħafna, ġifieri immens kien sabiħ. L-għonet rajna l-ikbar folla li qatt rajna l-klabb, ġifieri, li ma jkun hemm dak il-kwantità ta' nies laqas jienu President ma ridna nemmnu ġifieri daqskemm ġew nies. Le, kien hemm atmosfera sabiħa, kien hemm ħafna Taljani wkoll, ġifieri, le, kienet atmosfera, ifhimni. Tħossa b'sens kif dak tant kont tkun ilek imxenna għalija bil-Malti tazza li kien hemm euforija sieħa nista' ngħidlek. U Andrew, minna ħatakom, l-atmosfera li kellkom fejn kontu qed taraw il-logħba again il-klabb news inħalluha mal iżjed tard. Forsi anki Joseph ukoll forsi tistgħu tarrakkuntawna naqra l-emozzjonijiet tal-finali kif rajtu għandhom hawn Malta. Kienet esperjenza ħanejdu hekk, fis-sens aħna minħabba anki l-kwistjoni tal-COVID konna waqafna niltaqgħu. Allura once li rġajna bdejna dal-aħħar ftit xhur fl-aħħar tal-Liga u Champions League, il-lob ta' Champions League, tapprezza iktar dak li għandek għax issa fl-aħħar rġajt f'daqqa waħda tiltaqa' ma' nies li forsi aħna ma nkunux ġifieri jkun hemm nies ġodda, ma nkunux nafu l-xulxin, imma ikollna common goal. Dik li hija taqadna l-futbol jaqadna fl-aħħar mill-aħħar, ma tkunx taf xi ħadd personalment, imma dik li naqdu u kellna surprisingly kellna nies li qed jibatulna fuq il-Facebook page li mbagħad nisemmuh Spanjoli, issaqsuna fejn ħammorru narawha u ġew, ġifieri kellna anke partitari Spanjoli li ġew jarawha magħna u f'qajna post insomma u rajna naqabir rattir mal-Iskurja Vinicius ħanejdu hekk. Aħna għamilni open air fuq żewġ big screens kien hemm ġaġinien fil-klabb għax il-klabb ma kien se jasal nies li kien hemm fil-fatt kien hemm il fuq minn 400 ruħ, ġifieri
jattendew il-logħba. Kif ħassejtni jiena tibda b'tama kbira, ma fl-aħħar tiġix bista lejlek kif ħassejtni. Le, ovvjament, immaġina disappunt kien kbir, imma forsi tirrakkuntalna naqra l-atmosfera li kellkom intom in-naħa tagħkom issa. Naf li kien ħafna Maltin telgħu jaraw il-logħba Pariġi u ma nafx hekk biżew minn tal-Liverpool żgur ma nafx nimmaġina il-kamp Madridista, ma Joseph. Ejli, l-atmosfera bdejna in-nies bdew jinġabru mis-seba ta' flaxija. Jiġifieri kulħadd jistenna kif qed inti aħna bdew jgħidu li aħna l-favoriti għalkemm jiena ma nemminx li finali hemm xi ħadd favorit u hemm mhux, speċjalment wara 2005 meta aħna irbaħna l-Milan minn 3-0 l-bdejt nemmen li m'hemmx favoriti fl-logħba bħal din, però l-atmosfera kienet sabiħa ovvjament, speċjalment qabel il-logħba. Jiġifieri tibda bid-diski hemmhekk tal-Liverpool l-innu You Never Walk Alone qabel il-logħba, kulħadd ikanta mal-television, mal-big screen insomma. U mal-logħba kif kien qed jiġi x-xogħol, jiġifieri bdew ġieni xi chances, il-goaler beda jagħmel saves kbar. Waqaskiet xin kien hemm il-gowl ta' Benzema u min jgħid gowl u min jgħid mhux gowl mhux se nidħol fil-mertu kienx gowl jew le għax ma nafx, ngħidlek il-verità għax min jgħid dik ir-rule hekk u dik ir-rule mhux hekk, però mbagħad xi ġie l-gowl tagħhom waqa' daqsxejn ta' skiet. Kien hemm daqsxejn ngħidu ta' disappunt, ħanejtek man-nies ħafna minnhom kienu ovvjament supporters mhux ħafna minnhom, kważi kollha kienu supporters tal-Liverpool. Kien hemm daqsxejn stennija isa biex forsi inġibu draw, ma ġiex, u ovvjament fl-aħħar spiċċa b'diżappunt. Però overall kienet attività sabiħa ħafna. Ġifieri aħna meta jkun hemm xi finali jew hekk dejjem hekk nagħmlu, jiġifieri nagħmlu fuq big screens open air. L-aħħar li il-finali ta' qabel irbaħnija u bqajna niddevertu hemm barra ma nafx kemm. Din darba ma m'għamilniex. Tajjeb, mela, grazzi lil Joseph ukoll ta' anke sew lill-panel ukoll tal-li qasmu magħna l-esperjenza tal-finali. Issa se mmorru l-waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna għaliex id-dibattitu ser ikompli wara dan. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Iż-żmien tant mistenni mid-dilettanti tal-Formula 1 reġa' magħna. Game Breaker bi pjaċir jixtieq iħabbar li qed jaċċetta ordnijiet tal-logħba F1 2022 għal PlayStation 4, PlayStation 5 u Xbox għal prezz ta' €65. Għalhekk approfittaw minn dan iċ-ċans li tieħdu l-post ta' Sir Lewis Hamilton, Max Verstappen, Charles Leclerc jew Lando Norris fost l-oħrajn biex suqu l-karozzi tat-tim favorit tagħkom fuq it-tracker kollha tal-kampjonat ta' din is-sena fuq l-unika logħba uffiċjali ta' dan l-isport, F1 2022. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura għal tieni parti tal-programm l-intervista, il-produzzjoni ta' diskussjoni li l-Kamra Sportiva ittella kull nhar ta' ħamis fejn matulu jien Antonello Bela niddiskutu diversi temi li rigwardaw il-futbol sew lokali sew internazzjonali kif ukoll il-Formula 1. Illejla qegħdin niddiskutu l-istaġun tat-Tazzi Ewropej flimkien ma' Andrew Borch li huwa rappreżentant ta' Real Madrid Supporters Club Malta, is-segretarju ta' Roma Club Malta Margalja u Joseph Vella illi qed jokkupa l-issa skariga fiħdan l-Official Liverpool Supporters Club Gozo. Passoltu nfakkarkom li tixtiequ issaqsu xi domanda jew għandkom xi kumment xtaddu fuq dak kollu qegħdin niddiskutu llejla, intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu dak kollu illi tixtiequ tgħidu fil-parti li għandna miftuħa apposta għalikom
ma' din ix-xandira. Ninsabu wkoll fil-battuti finali tal-logħba Malta-Estonja mill-UEFA Nations League. Sfortunatament ir-riżultat fil-fatt il-ħin tal-mistrieħ ħareġ qegħdin fil-ħin miżjud tal-logħba fil-fatt kif qegħdin taraw fil-grafika sfortunatament Malta tinsab minn taħt gowl ta' Vasiljev fil-21 minuta. Riżultat li forsi jista' jinteressa wkoll il-diversi partitari tal-futbol Spanjol li llejla qegħdin jarawna Spanja fil-vantaġġ kontra l-Iżvizzera fil-grupp tagħhom tal-UEFA Nations League. Pablo Sarabia jiskurja fit-13 il-minuta, Svizzera xejn, Spanja wieħed fil-waqt li mill-istess grupp ta' Spanja il-Portugal qiegħda 2-2 minn fuq ma' Repubblika Ċeka, gols ta' Cancelo u Gonzalo Guedes. Mela għandna domanda għal Mark min-naħa ta' Elias Nappa Likari illi l-ewwel qed qalilna proset tal-programm, grazzi lilek Elias illi llejla wkoll tinsab magħna. Elias qed isaqsina jekk taħsibx Mark illi Roma jistgħu jikkompetu għall-Europa League, għal-rebħ tal-Europa League peress li hemm iktar timijiet kompetittivi issa? Jiddependi mit-transfer market issa. Daka dejjem. U jifhemni, jien immaġina li ħajjipprova issa Mourinho imur għalija wkoll, ġifieri issa l-istep li jmiss, tifhem ġifieri. Però għaduk minn ħafna, jien fis-sens għaduk minn għadu qasbis beda xejn. Ifhemni, jiena jiddependi minn ħafna affarijiet, anke pereżempju dis-sena u din naħseb li hija parti mill-bidla li għamel Mourinho tgħid li mhux kollox jista' jiġi, però l-injuries li kellna dis-sena kienu vera minimi. Aħna mdorrin snin twal ilu, injuries twal, ġifieri players konna 6-7 injuries jidħlu qed joħorġu 2. Dis-sena jew jien nemmen li Mourinho bidel struttura kompluta min-naħa tal-klabb. Bida jiddependi issa s-sena dieħla wkoll, għax hekk ma jkollokx injuries, hekk ma jkollokx ħafna sospensjonijiet. Transfer market ikun tajjeb. Ovvjament ħad tipprova tikkompeti nimmaġina, però biex ngħidlek hekk hux ħan ikkompetu sal-aħħar fl-Ewropa League minn issa, naħseb għaduk minn wisq, ġifieri jalla. Mingħajr ma ninsew ukoll illi ikun hemm dawk it-timijiet li jinżlu fil-UEFA Champions League, mill-UEFA Champions League. Biss qed nitkellmu fuq l-Europa League. Mark, minkejja deriet ta' timijiet bħal Napoli dis-sena, Barcellona, Borussia Dortmund u West Ham United fost l-oħrajn, il-finali naħseb kienet waħda sorpriża jnek kif rajna l-Eintracht Frankfurt jilagħbu kontra ir-Rangers bil-Ġermaniżi jollu t-tazza għall-ewwel darba. Ħanibda bik Mark, imma bad nixtieq nieħu wkoll round mill-kumplament tal-penny jekk jogħġobkom. Taħsbu li dan is-suċċess jirrifletti verament il-livell għoli li hemm f'din kompetizzjoni, jew taħsbu illi l-fatt li forsi t-timijiet imsejħa kbar qed jispiċċaw jidħlu fil-UEFA Europa League mhux qed jagħtu dik l-importanza li s-soltu jagħtu l-UEFA Champions League u konsegwenza terk ukoll forsi li qed naraw timijiet bħal Eintracht u Rangers jagħmlu għall-finali. Ħanibda bik Mark, mbagħad noħu round minn Joseph u Andrew. Ħanibdew minn hawn. Jiena qatt ma nemmen illi player jinżel biex jitlef fil-ground, qatt ma nemminha. Issa, il-livell fil-fatt jekk tqabbel il-finali tal-Conference League, is-semifinali u l-finali mal-finali tal-Europa League, bħala livell tista' tgħid li l-Conference League kien iktar għoli għax kellek semifinali kien hemm il-Olympic Marsilja kontra kontra l-Feyenoord. Kontra l-Feyenoord u Roma mal-Leicester. U kien hemm ir-Roma mal-Leicester, jiġri bħala tmieta apparti r-Roma 3 timiet oħra waw mill-Europa League. Issa mbagħad il-final insertaw l-Eintracht Frankfurt li tgħid inti u r-Rangers u nqalgħu timiet bħal Napoli, bħal Barcellona. Ifhem dan huwa sabiħ tal-futbol fl-aħħar mill-aħħar, għax ma tkunx taf sa jiġri, jiġifieri. Però sorpriża, però fil-bidu jista' jkun hemm dil ħaġa li ma jkunx hemm forsi daqshekk però jien nemmen li mbagħad wara kif jibdew il-fażi tal-gruppi
l-affarijiet jibdew jisserjaw iktar, ħanejtek, jibdew jisserjaw għax imbagħad meta inti tibda miexi u tibda tinduna li hemm tazza fin-nofs, jien nemmen li kull klabb ikun irida mbagħad. Jien hekk naħseb. Jiena hekk naħseb jien naqbel miegħu. Plus li x'inti kkonsidra li tirbaħ l-Europa League għandek post awtomatikament fil-Champions League u qiegħed ma l-ewwel 8 fl-ewwel polza jiġifieri li tagħmel differenza għax fl-ewwel polza tista' tevita anke timijiet kbar. Naħseb li hija importanti. Ma tix tqis il-finali dis-sena jekk tara l-finali l-oħrajn u mir-rebaħa qed nitkellmu rebħu għal Villarreal li waslu s-semifinal sena għaddiet, rebħu timijiet bħal Sevilla erba' darbiet dal-aħħar 12 sena, il-Chelsea, l-Atletico, jiġifieri din kienet insortat hekk dis-sena. Jien naħseb li t-timijiet, speċjalment dawk li jinqalgħu mill-Champions League, x'in jiġu mbagħad imorru fl-Europa League, jgħidu issa mill-ħażin nippruvaw nieħdu din u qed jinqalgħu timijiet tajbin jiġifieri. Dis-sena rajna s-saħallija ma bkomplewx. Però tqis il-Barcellona ta' dis-sena mal-Barcellona li s-soltu naraw. Dis-sena kellhom ħafna daqsxejn ħafna nkwiet, del ta' coaches, ta' coach insomma, u problema ta' flus. Ġifieri tqis jien naħseb li t-timijiet speċjalment fl-aħħar kif qal Mark imbagħad l-importanza tagħha qed jagħtu ilha ġifieri t-tazza. Andrew, Joseph fil-fatt semma l-Barcellona illi ġew relegati fil-UEFA Europa League, naħseb illi ħadd ma kien qed jistenna. Taħseb li dan kien l-akbar xokk illi kellna fil-staġun ta' futbol Ewropew dis-sena? U saqsejta speċifikament lilek għax ovvjament issegwi l-liga, forsi ħadd pjaċir minħabba li wkoll ir-rivalità kbira li hemm bejn Real Madrid u Barcellona. Parentesi żgħira hija ħasra li din is-sena ma tantx kellna rappreżentanza f'dan il-programm meta kien hemm bżonn mill-kamp Katalan, nisperaw li fl-istaġun li ġej din ir-rappreżentanza ikollna wkoll bħalma jkollna ta' Real aħna dejjem nippruvaw nagħtu spazju lil kulħadd biss Andrew. Ara, daw is-season ħażin ħafna Ronald Koeman u mbagħad bidlu u jisu Xavi improvi l-affarijiet tom raċċa tama ħanejdu hekk, però qatt ma kienu konvinċenti anke meta beda Xavi fiċ-Champions League. Ġifieri daw kienu lucky anzi li setgħu jilagħbu l-aħħar logħba fil-fażi tal-gruppi u kien għadhom biċ-ċans li jidħlu fil-Champions League għax meta labu kontra l-Benfica li kien match day 5 out of 6 kien Seferovic minn għalija tal-Iżvezja, tal-Switzerland, kien tilef ċans tipo mingħajr kważi l-goaler tilef ċans fl-aħħar minuta li ħallihom bit-tama li b'xi mod jgħaddu. Issa huma ġew relegati għall-Europa League għall-ewwel darba minn xi 1999 jew il-2000 li kien l-aħħar darba li kienu hemm. U naturalment li kieku jiena nkun plejer f'dak l-istat li suppost qiegħed fiċ-Champions League u nżilt l-Europa League, iktar ikolli kilba suppost biex nirbaħ l-Europa League biex jiena ngħid jekk hemm kind of id-dinja kollha qed tgħid xi tmejlu bina għax inżilna hawnhekk għall-inqas tiġbor ġieħek. Kont għaddi l-punt li inti isma' sibni faċli dita dan mhux il-kompetizzjoni tagħna mill-ewwel x'ismu, però ma kienx huma naħseb l-iktar sorpriżi kienu huma li marru ħażin ħafna, then again Frankfurt kienu tajbin ħafna għax minn għalija il-Barcellona nqalgħu kontra l-Frankfurt. Eżatt. Mbagħad kellek in-Napoli. Imma Napoli kemm fis-Serje A u kemm fil-kompetizzjonijiet tal-Ewropa malli għandhom situazzjoni u ġili nifollow jak Antonello, ġili tkellem fuqha, malli kollhom situazzjoni deċiżiva kważi qatt ma jnexxielhom iżommu dik il-mental strength biex huma jirbu. Ġifier meta kienu l-ewwel fis-Serje A, mill-ewwel ikollhom ċans biex iġeddu il-lead fil-qoċċetta tal-klassifika u ma jirnexxilhomx għax jew draw jew telfa. U waħda wara l-oħra biex imbagħad taw il-vantaġġ pereżempju fis-Serje A iż-żewġ timijiet Milanisti. U nixtieq ngħid xi ħaġa wkoll, hemmhekk fejn jidħol il-coach fil-fatt. Hemmhekk fejn jidħol il-coach nista' ngħid fuq Roma stess aħna għamilna season wara l-ieħor niġu għas-CUNO
kif jaqbess Jannar inkunu qegħdin tajjeb kif niġu s-sinopu nibdew waqgħu il-punti. Niftakar fi żmien Rudi Garcia jien meta għamiltu sena Mela. minnhom kontu bdejtu b'xi 8-9 rebħiet Mela, u mhux tal-li 10 Juventus 10 nfila. Mhux tal-li Juventus qatawkom tal-li kissru r-rekord ta' Mela. punti. Għax dik konna minna rekord 10 nfila, 10 rebħiet infila. Imbagħad niġu għas-Sionno, għalhekk meta immorru għall-ewwel mistoqsija kont qed tinna fuq Mourinho jekk spiċċa xu Ancelotti, hemmhekk jidħol il-coach, hemmhekk tara l-mentalità kif inbidel, mhux qed ngħid li ħanilfu l-Ewropa League, tew ħanieħdu l-lig is-sena dieħla, ma ix-xogħol ikun jidher, ix-xogħol ikun jidher. Mark, laqgħet niddiskutu Joseph konsidej xi ħaġa. Le, kompli, ma importa. Le, għax kienet ngħid kemm Mourinho u kemm Ancelotti huma coaches rebbieħa dawn xebgħu jirbħu kull imkien. Jiġifieri bil-fors li xin jiġu għas-Sionno jafu x'għandhom jagħmlu għax rebħu f'diversi leagues, mhux f'lig wieħed. Mhux f'lig wieħed. Pereżempju Mourinho dim għamil żmien twil coach l-Ingilterra, u għalhekk Roma kontra l-Leicester kellhom mhux dak il-vantaġġ imma kien jaf x'għandu jagħmel kontra il-ħeffa tal-Leicester li hu tim ħafif. Għax li Rodgers jilab bil-ħeffa. Kien coach tal-Liverpool ukoll u ġifi nafu. U kien jaf x'għandu jagħmel biex jikkontrasta dawn il-Leicester u għaddew fil-fatt u spiċċaw rapport-tazza. Sewa wis, Mark, laqgħet niddiskutu wkoll il-livelli tal-kompetizzjonijiet rispettivi. Ħammaru ftit, mhux ftit, lura sew, imma fl-istess ħin inħarsu il-qoddim. Nafu x'ġara f'Awwissu li għadda fil-UEFA Conference League fejn Hibernians u ħanitkellmu ftit fuq it-timijiet lokali hawnhekk bla tlaq li ngħid li ġew misruqa post fil-playoffs illi b'mod personali jiena nemmen illi kieku Hibernians labu mbagħad mal-Red Imps ċertament il-tim ta' Stefano Sandera kellu biex imbagħad jibqa' sejra l-gruppi. Biss minn dak li rajt din is-sena inti fil-UEFA Conference League. Din is-sena ser ikun hemm Hamrun Spartans, Florjana u Gżira United illi ser jilabu fil-rounds preliminari tal-UEFA Europa Conference League. Temmen li forsi xi ħadd minnhom jista' jirnexxielu jagħmel dak li Hibernians ġew impediti milli jagħmlu u forsi fl-aħħar naraw tim Malti għalmenu jagħmilha sal-gruppi tal-Conference League. Hekk min issejjer żball ukoll fuq tal-Hibernians, ir-referi kien qal xi sospensjoni jekk min issejjer żball ukoll. Imma mbagħad waqef inni vera Jekk wkoll min issejjer żball. id-dannu kien ġasar. Le, id-dannu sar, imma hekk turi kemm vera il-ħibs kellhom raġuni, ġifieri ma kienx hemm il-ġlied ta' xejn, ġifieri ovvjament inħaraq hekk. Imma rigward it-timijiet Maltin, naħseb bħala l-iktar tim li għandu usumentar ta' naħseb li huwa l-Ħamrun. Għaliex għax qed jipprova jieħu il-krema tal-plejers, il-president li għandhom il-Ħamrun, u naħseb li t-tir tiegħu li forsi jirnexxu jien nemmen lista speċjalment fil-bidu nemmen lista javvanza da tim Malti mhux qed ngħidlek li ħajasal sas-semifinali għax tkun saqajk malar. Almenu ngħidu. Kollox jista' jkun. Imma rajna tim Malti jidħol. Jekk naraw l-ismijiet li kien hemm fil-bidu tal-Conference League, ma kienx hemm xi ismijiet partikolari, mhux qed il-futbol ma jitlafx bl-ismijiet. Jiġifieri llum ħadd tikloba, illum ħadd tallem il-futbol ħadd tikloba, però nemmen li jista' javvanza xi ftit tim jew ieħor ħanejtek. Jiġifieri anke jekk toqgħod tara mentalità tan-nazzjonal inbidlet. Il-mentalità nazzjonali aħna mdorin naraw it-tim Malti dejjem jiddefendi u qed nitgħu kontrattakk. Illum il-ġurnata bil-coach li hemm bil-istruttur li qed jinħoloq u anke bil-ftit xogħol li mhux ftit, ix-xogħol li jagħmel Rejza Żvarruġa qabel meta beda jintroduċi iż-żgħażagħ, però da għamel mentalità Bisman ġa għamel mentalità differenti ħafna lit-tim nazzjonali, ġifieri li tista' tirrifletti tajjeb nisperaw anke fuq il-lig. Se naraw x'jista' jiġri. Mela, wara din il-parentesi lokali, ovvjament mbagħad se nitkellmu fuq hekk fl-istaġun li ġej li se jibda nista' ngħidilkom minn issa fil-bidu ta' Awwissu, il-ġimgħa dejta wkoll se jkollna
l-aħħar programm ma fuq se nitkellmu fil-parti finali. Paris Saint-Germain u Manchester City. Żewġ timijiet illi kellna ħafna aspettattivi dwarhom, nefqu l-biljuni, Messijiet, Ramosijiet, speċjalment il-Paris Saint-Germain, Neymarijiet u xorta spiċċaw ma rebħux dik it-tazza li tant jixtiequ jollu. Nixtieq nisma' naqra tagħkom darba Andrew, intom labtu ma' tnejn li huma u lajtu li tnejn li huma. Ħa nisma' tiegħek l-ewwel. U mbagħad nara Joseph x'għandu xi jgħid speċjalment fuq City. Naħseb il-PSG iktar kienet meta tqabbel il-PSG u Man City naħseb il-Manchester City jien nippreferihom bħala tim, bħala kwalità. Minħabba li għandhom mhux biss il-players ta' kalibru imma l-coach ta' kalibru. Pochettino huwa player tajjeb, coach tajjeb ħafna, però m'għandux biżejjed esperjenza u għandu ħafna jista' jistejjaħ drama fid-dressing room dawk il-players kollha li jaħsbuhom l-aħjar fid-dinja li qatt ma kienu bħalhom u ħafna minn dal-ħmerijiet biex inti mentalment tiħendli dawk it-tipi ta' karattri huwa diffiċli ħafna. U Pochettino li rajna fi żmien li kellu ma' Tottenham Hotspur kienet ukoll simili bħalma għedna Napoli li huwa jaf jikkoċja tim rebbieħ imma malli hemm ftit pressure it-tim jikrolla. U hekk ġara eżatt għax huma kellhom misshom l-ewwel leg, pereżempju r-Real naħseb l-ar logħba li kellhom fiċ-Champions League dis-sena għalkemm kien hemm punt fejn konna qed nitilfu 3-0 kontra Chelsea. Inqabbel dik kienet forsi t-tieni l-ar logħba sakemm mbagħad skorrejna 2. L-ar logħba kienet telfa ta' 1-0 kontra l-Paris Saint-Germain meta huma kienu ġadarhom. Kellhom jagħtuna visible goals kieku rridu, Messi telef penalty, ma wafux jattakkaw, kellhom fuq iż-żewġ legs minn għalija kellhom xi 48 shots, ġifieri 24 shot għal ġollasta kull logħba, fuq kull leg. U kull marna xilhom jiskurjaw goal wieħed ġo darhom mbagħad goal wieħed away. Ġifieri kellhom għandhom ħafna kwalità, però inti tirbaħ il-logħb mhux bil-kwalità biss, billi tkun deċiżiv. U r-Real għalkemm mbagħad f'10 minuti kompletament bidlu l-logħba. Għax attakka Courtois, attakka il-Donnarumma, Benzema, u għal l-ewwel goal qishom ma kinux jafu x'ħajqbdu jagħmlu. U mbagħad iż-żewġ goals ġew malajr reġgħu ta' Benzema imma għax kienu diżorganizzazzjoni organizzata. Kompletament iva weħdi. U mbagħad għandek il-Manchester City li huma ħafna iktar tattikament smart, kellhom l-ewwel leg reġgħu għalkemm rebħu għamlu żbalji, l-ewwel leg kienet diżastruża miż-żewġ naħat, ġifieri kien hemm ħafna żbalji difensivi. Mbagħad it-tieni leg kienet iktar isu għall-ewwel magħluqa, mbagħad Mahrez skurja l-gowl. Pep għal xi raġuni li ġieli huwa wkoll imsemmi li fis-semifinali ta' Champions League jagħmel xi deċiżjoni stramba, beda jbiddel il-players biex jipprova jalaq il-logħba, u mbagħad meta inħassdu biż-żewġ goals tar-Real ma kellhomx l-istess dinamika bħala tim biex jilagħbu l-logħb li jħobb jilgħab Pep. Għax Pep plan A u jekk ma taħdimx plan A ma jkunx jaf ħabad jagħmel. Allura hu qisu għalaq il-logħba għax ġo moħħu kienet lesta għax ifhem diffiċli tippretendi li ħajskurjaw żewġ goals ir-Real ħalli għal ir-Real huma kbar. Imma biex tiskurja żewġ goals f'żewġ minuti kontra tim bħal Manchester City fiċ-Champions League ikollok il-moral baxx għax trid b'xi mod tieħu żewġ goals. Hija stramba ħafna li għandhom ukoll hija li hija xi ħaġa tad-daħ li forsi l-Liverpool ukoll ikunu proud gburin biha bħal maħna r-Real. Għandna il-history is on our side. Li inti għandek klabb leġendarju mhux għal 20 sena, mhux għal 30 sena, mhux għal 10 snin, imma għal tul ta' żmien u anke Roma, għax Roma bħalissa forsi mhux jikkompetu fl-elit tal-xismu, però għandhom history ħafna iktar interessanti minn tal-PSG u minn tal-Manchester City. Dik qisatejn. Anke l-mentalità tal-players ikollok ċertu pride li qed tilgħab għall-klabb prestiġjuż
u you are very part of history, imma dik il-pride tagħmel ħafna mentalment. Il-futbol huwa lok mentali apparti parti fiżikali. Joseph, Manchester City. Jien naqbel ma' Andrew, tinsix li dawn huma żewġ clubs, Paris Saint-Germain u anke City li għalkemm l-aħħar 10 snin bdew jibqgħu ħafna flus, dawn għadhom ma jabħux Champions League, ġifieri mhux qegħdin l-isem tagħhom mhux qiegħed hemmhekk mal-kbar ngħidu hekk. Issa Manchester City li nista' ngħid li forsi kienu daqsxejn żvantaġġjati imħabba il-Premier League li nafu li huwa lig ħafna itqal minn ta' Franza, għalhekk il-Paris Saint-Germain jiddiżappuntawni iktar għax dan prattikament il-lig tagħhom. Il-Paris Saint-Germain jiġifieri jistgħu jiffokaw fuq il-lig. Il-Manchester City tara l-akwisti li ġabu. U x'intara l-flus li jonfqu. U jekk hemm plejer tajjeb fi Franza jixtru huma biex idajfu l-ħadd ieħor. Li x'intara dak l-affarijiet tgħid dawn moħħhom qegħdin fiċ-Champions League ġifieri biex jikkompetu madwar huma stess jammettu jiġifieri li dik it-tir tagħhom għax il-lig pratikament mirbuħ. Jiġifieri is-City li forsi kellhom din is-sena li baqgħu sal-aħħar il-Premier League imdendel. Konna qed nikkompetula maħna jiġifieri li issa tgħid li Liverpool ma talgħux final, però mbagħad il-Liverpool fiċ-Champions League u mbagħad hija storja oħra, jiġifieri hemm don dik ix-xi ħaġa bħal Real Madrid li xintiġi jassiju nodonnu it-tazza huma jgħidu ħobna l-iżdewġ timijiet li huma fil-fatt huma l-iżdewġ timijiet li European Nights ta' Liverpool. U mhux ta' Liverpool biss ta' dawk il-timijiet bħal Milan, bħal Real Madrid li rebħu it-tazza għal numru tajjeb, jiġifieri għax dana biex terbaħ u biex terbaħ 14 darba tajjeb ħafna, jiġifieri jibqa' ġifi għanna t-tielet l-iktar tim li rbaħna Champions Leagues, jew European Cups, għanajdu għek, għax għamil jisimna l-Lisabon. Is-City li kellhom li għandhom problema li il-Premier League huwa ħafna. Ġifieri mhux faċli tikkompeti fil-Premier League sal-aħħar logħba u titla final fil-Champions League. Fil-fatt anki l-Liverpool kienu għajjenin, ġifieri b'ma Real Madrid. Kemm fiżikament u aktar mentalment. Dik is-sekonda żejda li kellna quddiem donna sparixxiet. Ma kienx hemm, ngħidu hekk. Għandna domanda. Jien nemmen li t-tnejn li huma maħluqin qegħdin hemm issa kemm il-PSG u kemm il-City it-tnejn it-tir tagħhom huwa Champions League issa. X'hekk, ekku. Mhux qed ma ħadux pjaċir bil-lig ta' ġifieri is-City imma it-tir tagħhom huwa Champions League, speċjalment il-PSG kif qegħdin armati, letteralment ġifieri dawn it-tir tagħhom biex jieħdu Champions League, għax il-lig qed tgħid inti qasem storja ġifieri. Qed jieħdu kull sena. Mhux hekk bil-fimni. Mark, għandi domanda lik minant Mark ieħor din id-darba li huwa Mark Xkembri li wkoll nixtieq insellem u nirringrazzjah tal-ħidma sfiqa illi wkoll jagħmel minn wara l-kwinti għal dan il-programm. U qed jistaqsi, taħseb l-suċċess ta' tim Taljan fl-Ewropa kien ta' kombinazzjoni jew inkella kien il-bidu ta' minn ġdid tal-futbol Taljan? Ma naħsibx li ifhem meta tirbaħ tazza mhux daqshekk tkun kombinazzjoni għax inti għandek kif nabgħod ngħid għandek triq x'timxi da mhux tgħid hemm logħba rbaħta ħadd tazza, hemm triq, ġifieri kombinazzjoni mhijiex żgur. Li bdew fil-bidu bittilli joħduha mal-ewwel ma jifhimni, l-logħba ħadd biex tirbaħ. Ma nafx jekk kienx hemm it-tir mal-ewwel li nirfu kompetizzjoni, però mbagħad vetlek l-ewwel meta mbagħad tibda mhix bda tara ir-riżultati ġejjin, ovvjament mbagħad ħadd ipprova toħodha. Però jista' jkun li jkun il-bidu għal timijiet oħra mhijiex faċli. Għall-ebda timja faċli. Anke għal Milan li ħadu l-lig, jiġifieri meta ħadd ikkompeti ma' dawn it-timijiet li qed insemmu tipo bħal Liverpool li għandu dik l-esperjenza Real Madrid, il-PSG, il-Manchester City daw xorta tem gap kbira jina li bejn daw it-timijiet u l-Milan li huma iċ-Champions tal-Italja, jiġifieri, u hemm l-Inter u hemm in-Napoli li
terġa' tgħid iktar u iktar innafra l-Interina għalija l-Inter u l-Milan kienu qisu bażikament ishom fuq l-istess livell. In-Napoli kienu dik il-ħarir inqas. Però xorta jiena għalija da ma tistax tgħid fil-futbol, fil-futbol kif konna qed ngħidu l-futbol jintlaq fil-gram mhux bl-ismijiet. Però hemm gap għad hemm gap naqra qawwi. U anke naħseb il-fatt li il-finanzi Mhux hekk? Il-finanzi dejjem huma biċċa importanti u fil-fatt ħafna mit-timijiet li jaslu. Mhux biċċa naħseb ħafna importanti. Ħafna. Biex tikkompeti biex tixtri l-players. U mhux biex tixxi biex il-players, diżomma mhux kulħadd trid il-miljun. Żomma titħallasom dan jibdew jitolbulek pagi ekstravaganti, ġifiet. Immaġina. Dan tisma' ta' Mbappé, dan tgħid dan mhux veru, dan ta' veru, dan. Jiena lija ta' Mbappé hija letteralment bastazata u qed ngħidha bl-akbar responsabbiltà għaliex inti 325 miljun xi ħaġa kien il-kuntratt. Plus il-poter li tneħħi lid-dirigenti prattikament għalu dan huwa ċwievet tal-klabb. Bess nbidlu l-isem. Paris Saint-Germain ġisib għamlu l-wisbu, Mbappé FC. Eżatt, Jiġu l-affarijiet. Ma tamilx ġejt il-futbol lokal, il-futbol in ġenerali. U xorta ma ħadux it-tazza. Li ġifieri għalhekk. U issa tix ħaġa jiena ngħidha, forsi ma jaqblux miegħi. Timijiet bħal daw jiena personali ġifieri m'għandi xejn kontra PSG. Nuhu pjaċir meta ma jaħdux tazza għax daw huma timijiet li jridu jqirdu l-futbol. Jridu jixtru għat-tazza, jisom minn għalihom li bil-flus ħad tixtri t-tazza. U ma dawn qed jagħmlu, qed jippruvaw jagħmlu. Dan fil-fatt rajnieh ukoll fil-każ tal-Juventus illi daw baqgħu jixxu ġabu addirittura lil Cristiano Ronaldo li dak iż-żmien kien l-aqwa plejer u anzi marru lura x'dejjem kienu eliminati fir-round tal-aħħar 16 volderi il-flus mhumiex kollha sa ċertu punt. Le mhumiex kollox, Alla ħares il-flus kollox. U jalla jibqa' hekk. Alla ħares hekk. Huwa importanti x'inkella anki l-imqas dak il-famuż imqas bejn it-timijiet il-kbar u t-timijiet iż-żgħar qed ikompli jikber. U għalhekk naħseb nisbħan ħadd ma jaqbel fuq is-Super League. Għax dak ieħor li jista' jkompli jaqret il-futbol. Mhux hekk. Semmejt suġġett naqra antipatku Andrew. Kont ħanejt biss ikolli mhux biex naqbes għas-Super League, però għax naf li l-President tar-Real huwa wieħed li jrid is-Super League, però kif qed jaħdmu l-UEFA u l-FIFA u x'ismu għal-hemm resqin bla ma nafu ta'. Dawn qed jagħmlu eżatt l-istess ħaġa tas-Super League imma through the official body ħalli aħna kulħadd jidher hello le għax qed nagħmlu għaġit tal-futbol. Imma ġifieri hemm motiv personali minn żewġ naħat kemm mal-klabs bħal-Real, bħal-Juventus, bħal-Barcellona, bħal-Atletico dawk li kienu oriġinarjament fis-Super League, biss il-format ta' 2024 Champions League ħajkun eżatt bħalma kien promoted il-Super League li huwa jiġi pereżempju l-5 post jew min jiġi l-raba post jekk ikollok xi outlier bħal West Ham li mhux soltu jidħol fir-raba post u għandek il-United li huwa tim kbir fil-passat bħalissa mhux daqshekk li jiġi fifth xort ħajidħolu fiċ-Champions League minħabba li għandhom il-history. Permetti li ninterrompikom ftit aġġornament mill-Istedju Nazzjonali f'Taqali Jurgen de Gabriele jġib il-gow ta' draw għal Malta 56 min tal-lob Malta wieħed, Estonja wieħed. Tajjeb. Indunajt li ġibna draw minn wiċċi Antonello. Bħala mhux biss bħala ħan nsejħulek persuna li bid-netwerk tagħna nikkavarjaw okkażjonalment il-futbol lokali manki bħala Maltin nieħdu pjaċir ukoll. Mhux hekk. Naraw dan ir-riżultat jalla ikompli jalla wkoll kien gow sabiħ minn corner tal-plejer ta' Hibernians ukoll corner dirett fil-fatt jalla ħalli nifqgħu nilagħbu tal-iskaramatiċi jendu kompli l-argument tiegħek għax
Kif kont qed ngħid, ġifieri da pereżempju jekk il-West Ham jiġu raba, imma il-United fl-aħħar 20 sena kienu fl-Ewropa għal 15-il sena minħabba li għandhom dik il-history bl-index bil-numri li jkunu qed jaħdmu jidħlu huma fil-Champions League. Anki jekk ikunu spiċċaw fil-ħames post mill-raba, mela dan għandek tim bħal West Ham li kellu pereżempju season l-imsena tkun stupend, imma xorta jqilgħu daqqa fuq wiċċhom għax jgħidulhom intkom ma kontux fl-Ewropa ta' dal-aħħar 20 sena, l-United kienu. Allura Ma tagħmel sens. Bla sens, Fejn il-meritokrazija? bla sens ta' ver. U mhux fair, għax mbagħad tibda ta' qalb anke dawk it-timijiet li jippruvaw jagħmlu xi ħaġa aktar milli jifilħu. Mhux hekk. Tgħid jiena qed nagħmel hekk jiena mela. Allora, kif qed tgħid inti l-West Ham meta ħajtlu allura, pereżempju. Mhux hekk. Jekk sena wara sena jqogħdu jiġu barra, kull darba jqalgħuhom. Eżatt. Għax dan l-Ingilterra hemm ħafna timijiet għalhom nistgħu ndaħlu bħal Aston Villa u Nottingham Forest dan għandhom. Mhux hekk le, tinsem l-West Ham għax Andrew semma l-West Ham. Season kellhom season kbir ħalli Ekku. Imma timijiet in-Nottingham Forest għandhom żewġ Champions League, ġifieri, allura daħlu lilhom flok il-West Ham. Mhux hekk. Tkun qiegħed indirettament anke twaqqa' l-level tat-tournament għax inti ovvjament tidħol fiċ-Champions League biex tħabbata mal-kbar tal-Ewropa, mhux għax tim A għandu storja allura tim A irid ikun hemmhekk. Mhux hekk ekku. Hija ħasra Darba u xi darba l-istorja bdiet minn x'imkien u ġifieri dan ħadd irid jibda. Ġifieri naqbżu għal Tista' tagħmilha tas-City. City ftit ta' żmien, ftit ta' snin ilu. Nofs il-klassifika lejla issa f'daqqa għadu qed jissemmew bħala ġifieri. Mela, bħalma jiġri dejjem issa wasal il-ħin tal-klabs rispettivi tagħkom. Illum għandna 3 klabs li huma il-Roma Club Malta, l-Official Liverpool Supporters Club Gozo u il-Roma Club Malta u issa tajb li ntukom naqra l-spazju dovut biex ittuna l-aħbarijiet mill-klab rispettiv tagħkom jekk jogħġobkom. Joseph, tibda inti? Aħna l-attività li jmiss hija l-AGM tal is-sena. Però staġun li ġej aħna qed ħaniftħu klab ġdid, ħanibdlu il-premises, ħajkun ikbar, qed nirranġaw post ġdid u taħsib li nibdew l-istaġun li jmiss dal-post ġdid. Tista' forsi tgħidilna fejn se jkun? Ħajkun ix-xewkija stess, rib il-pjazza, jiġifieri triq li hemm il-pjazza, jiġifieri tax-xewkija. Ħajkun attrezzat bl-aktar apparat modern, jiġifieri li dan qed nagħmlu klabb kif jixraq lill-supporters tawdex, aħna dejjem konna attrezzati tajjeb, jiġifieri imma dan ħajkun aħjar issa, nittama dan dejjem x'intibdel dejjem tittama għall-aħjar u tipprova tagħmel l-aħjar. Plus li s-sena d-dieħla għana nagħlqu 25 sena, jkun l-anniversary ta' 25 sena, jiġifieri waħda mir-raġunijiet li ħammurru klabb ġdid għal dak l-iskop. U jkun hemm diversi attivitajiet matul is-sena għadna qed niddiskutu fuqhom, jiġifieri biex infakru dan il-25 sena anniversarju, jiġifieri. X'ħan nagħmlu eżatt għadna maħniex 100%, jiġifieri imma nista' ngħid li meta kellna 20 sena ġibna l-Ian Rush bħala mistieden speċjali, ġifieri qed nippruvaw mhux ħanejdu ħan nimmiraw għal players ta' dik il-livell, ġifieri ma se naraw min jiġi u naraw ikunx hemm xi player available li ex-player għax players messages go li jistgħu jiġu hawnhekk iżuru l-klabb tagħna tal-25 sena. Naraw għax hemm. Okay, Mark? Mela aħna niltaqgħu Santoloċija, ġallu Blue Restaurant jismu. L-aħħar attività li kellna kienet il-final, fejn kif qed l-ewwel minn fil-programm kellna attendenza kbira ħafna, kienet sabiħa ħafna ma naraw hekk. Issa li jmiss huwa l-AGM, l-istess bħal Joseph l-AGM imiss issa, suppost ħanerġgħu niltaqgħu terġa' qabel ħanlu laqgħa tal-kumitat oħra mbagħad issir l-AGM, mbagħad ovvjament inħarsu quddiem għall-istaġun li ġejjux. Entu? Aħna l-aħħar attività li kellna kienet il-final fej ċelebrajna mhux ħażin.
Issa li jmiss huwa f'Awwissu fejn konna il-cup ta' kontra l-Europa League Winners, ġifieri Frankfurt. Issa, bħalissa ħna konna niltaqgħu b'żewġ postijiet mill-Bistro 86 ta' Santa Venera u wkoll iż-Żebbuġ Football Club il-bar tagħhom konna niltaqgħu hemmhekk u minn Marzu law qisu wara l-Covid wara li naqsu l-affarijiet tal-Covid biex niftehmu, qed ikonna tendenza ħafna ħjar anke minħabba li dis-sena qisu r-Real qamu iktar minn tagħhom u kienu sejrin tajjeb fl-Liga u fiċ-Champions League ukoll dis-sena. Ġifieri issa nkomplu b'dak il-mod u nisperaw li jkollna tendenza dejjem qed tiżdied. Mela, biex nagħlqu il-programm li ma kienet fil-fema tagħkom l-isbaħ memorja li ser tieħdu minn dan l-Istaġun Ewropew fejn jidħol it-tim darba li żommu miegħu intom xi gowl, xi azzjoni, xi episodju, xi mument fidejkom. Ma nafx min nixtieq jibda? Nibda jien? Iva? Jiena meta kont Enfield, is-sena mort Enfield kontra Tottenham, meta ovvjament tibda you never walk alone qabel il-logħba, ġifieri hemmhekk ġismek. Kont il-kop, ġifieri wkoll hemmhekk ġisma' xewk. Jiġifieri dik kienet l-isbaħ memorja. X'inhu? Fejn jidħol l-Istaġun Ewropew. Fejn jidħol l-Istaġun Ewropew il-logħba kontra l-Villarreal, l-aħħar logħba kontra l-Villarreal fejn inti hemmhekk tgħid mela qiegħed fil-final. Mhux se ngħid episodju wieħed, imma qed ngħid il-logħba kollha jiġifieri. Għax hemmhekk tgħid mela issa qiegħed fil-final, jiġifieri se jkollok straħajt għalkemm ma jbaħniex imma qiegħed hemmhekk. Mark. Mela, ovvjament il-final. Bil-final tibqa' timbrata, ġifieri il-final kienet xi ħaġa speċjali, però mbagħad logħba li għajmet emozzjoni kienet jiena lija tal-Bodo Glimt l-istess waqt imma tal-gruppi, mhux tal-gruppi, meta ġejna t-tieni darba magħhom fit-tieni leg dik il-logħba li għamel Zaniolo. Dik għamel logħba kbir Zaniolo hemmhekk fit-tieni leg għax ridna speċi impattu ilhom u pattejnilhom bil-kbir mbagħad. Jiena lija dik l-isbaħ logħba li kellna dis-sena. Andrew, ovvjament neskludu il-moment li jolla tazza Marcelo. Eżatt. Diffiċli ħafna naħseb bħala goal fiċ-ċirkostanzi kienet naħseb il-Panenka penalty ta' Benzema. Li inti tkun 4-2 minn taħt u ikollok il-guts away from home tagħmel hekk meta għandek bżonn penalty goal tipprova tagħmel hekk u jirnexxielek, naħseb għandha tgħid ħafna fuq Benzema. U biex nżid ukoll it-tieni goal ta' Rodrigo biex kellhom jilagħbu s-City kontra Real fil-ħin miżjud fl-extra time biex bekk imbagħad irnexxielu ngħaddu għall-finali. Daw kienu l-żewġ azzjonijiet mill-kontrast. Jiena fuq nota personali ħan nitkellem issa b'mod ġenerali fuq l-istaġuni per se. Naħseb ser ikolli nagħżel l-istorja ta' dis-sena ħanażel l-istorja tal-Rangers. Vera li tilfu il-finali tal-Europa League imma l-ewwel qed irdu ninsew kemm kienu minn fejn ġew għax daw ir-Rangers prattikament klabb fallut irnexxielu jitla tarġa' sakemm wasal għal din il-finali Ewropea. Kellhom jibdlu l-coach f'nofs istaġun kif Steven Gerrard għażel li jmur mal Aston Villa. U xorta waħda irnexxielhom jibqgħu kumpatti sakemm waslu għall-loti tal-penalties tal-finali illi eventwalment tilfu mal-Eintracht Frankfurt. Grazzi lil Andrew, Mark u Joseph tal-li attendejtu għal programm tal-lejla u grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom u Game Breaker. Il-ġimgħa d-dieħla ser ikollna l-aħħar programm mis-sensiela l-intervista għal dan l-istaġun fejn matulu sejrin nitkellmu dwar l-aħħar ftit li kellna mill-kampjonat tal-Formula 1 fejn il-panel nista' ngħidilkom li hija konfermata fost l-oħrajn ser ikollna lil ħadd ħlief il-ġurnalista akkreditat mal-FIA
il-kollega Pier Vella illi wkoll se jkun qiegħed jonorana bil-preżenza tiegħu niddiskutu naqra is-sitwazzjoni f'dawn il-ftit li kien hemm se jkollna wkoll supporter ta' Red Bull u se jkollna wkoll membru mit-tim tal-Kamra Sportiva illi wkoll flimkien miegħu u ma' Pier u mal-mistedin l-oħra se jkollna se nitkellmu naqra fuq il-Formula 1 għal dan stant nistednukom biex issegwuna għal dan it-tmiem ta' tieni staġun ta' programmi minn din is-sensiela illi kellna bilħaq jekk qegħdin tidħlu issa fuq din ix-xandira minna ftit ieħor din ser tkun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant ukoll tinsewx tidħlu hemm tafsu subscribe u hemmhekk taraw il-kontenut kollu viżwali illi noħorġu minn ħin għal ħin. Fil-fatt kontenut viżwali illi ser kompli nhar il-ħadd li ġej bil-kummenti fit-tmiem il-Grand Prix tal-Azerbajġan illi ser ikollna ġewwa Baku. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Abela nirringrazzjakom tal-li lejla kontu magħna u mill-bqija ma tfadali xejn nżid ħlief il-lejl it-tajjeb u niltaqgħu il-ħadd għall-kummenti tal-Grand Prix tal-Azerbajġan u l-ħamis għall-aħħar programm l-intervista għal dan l-istaġun. Ħudu ħsieb. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker.